Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Inħossuhom imma ma narawhomx. Emozzjonijiet. F'sitwazzjonijiet differenti, inħossuna differenti. Illum minn kif qed taraw ma tantx qed inħossni tajba. Il-bieraħ vera kont ferħana. Imma llum inħossni mdejqa. M'għandix aptit nara kuluri vibranti għax għandi ħafna dwejjaq. Tridux ngħidilkom xi ġrali. Mela l-bieraħ kont tassew ferħana għax in-nannu tiegħi irnexxielu l-estili tajra tassew sabiħa li kien ilu jaħdem fuqha mhux ħażin. Araw xi ġimil ta' tajra. Dalgħodu mort fil-kampanja biex intajjara, imma qam ħafna rieħ. U ma nafx kif l-ispaga tat-tajra ħarbet li min idi u ħelet ma' siġra u tqattat. Kienet tant filoli li lanqas bistajt inġiba lura biex forsi nkun nista' nsewwiha. Uff, u bekk issa qed inħossni tassew imdejqa. Kelli tajra l-ġimiel tagħha u issa spiċċajt b'xejn. Hawn x'ġaralu dal-ġugarell. Miskin jidher li donnu ċċarrat u għandu bżonn it-tiswija. U qed tisimgħu bħali, tonni qed nisma' lil xi ħadd jibki. Hawn x'ġaralek tetu, għalfejn qed tibki? Dak tiegħek iċċarratlek tetu. Hawn Żiżi, tetu qed jgħidli li ma jafx biex iċċarratlu l-ġugarell favorit tiegħu. Żiżi qed tgħid lil tetu li aktar xaxlab xi ftit golf bih. U meta nilabu golf bil-ġugarelli, jaf tiġilhom il-ħsara. Miskin, tetu ddispjaċut li l-ġugarell favorit tiegħu iċċarratlu u qed jgħid lil Żiżi li issa se jkollu jarmih u jixtri ġugarell ġdid. Żiżi tkun pronta twaqfu u tgħidlu li aħjar iċemplu lin-nanna Teres għax dik issewwihulu żgur. In-nanna Teres tajt kemm tinqala biex tħid u mhux l-ewwel darba li Żiżi tija xi flok jew qalziet biex traqqaqula għax ikun iċċarrat xi naqra. In-nanna Teres qed tuża l-magna tal-ħjata biex issewwi l-ġugarell ta' tetu u f'kemm ilni ngħidlek ġabitu donnu ġdid. Kemm reġa' ġie sabiħ issa tetu. Sew qaltlek Żiżi imnalla ma rmejtux. Meta jkollna ġugarell li tiġġielu xi ftit tal-ħsara, tajjeb li naraw kif nistgħu nsewwuh qabel naqbdu u narmuh. Tiftakru kif qed inħossni jien illum? Illum qed inħossni mdejqa. Imdejqa għax it-tajra li kelli tajret mar-rieħ u spiċċat tqattat. Liema wiċċ taħsbu li qed juri wiċċ ta' dwejjaq? Dan? Le. Dan? Le. Jew forsi dan? Lanqas. Ekku, ir-raba wieħed. Wiċċ mingħajr ebda tbissima. Dan il-wiċċ se nwaħħlu hawn fil-kalendarju tiegħi biex hekk inkun nista' niftakar kif kont qed inħossni llum. F'dan il-kalendarju nimmarka kif inħossni matul il-ġurnata. Pereżempju l-bieraħ kont qed inħossni ferħana u llum m'għandi ftit xejn għax qed inħossni mdejqa. Ferħana, imdejqa. Inti ġieli ġralek xi ħaġa li tagħmlek imdejjaq. Forsi ġieli nkisirlek xi ġugarell jew kissirtu int bi żball. Meta niġġieldu jew ikollna xi ngħidu ma' xulxin ukoll nħossuna mdejqin. Meta nħossuna mdejqin, irridu nippruvaw naħsbu f'xi ħaġa li tagħmilna ferħanin. Jiena bniet naħseb. U inti kif qed tħossok illum? Liema wiċċ minn dawn jiddeskrivi l-emozzjoni tiegħek illum? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.